Fl-aħħar żewġ liħdud u nhar il-ħadd li ġej smajna u ser nisimgħu 3 Vanġeli ta' San Luqa marbutin intimament flimkien. Smajna l-parabola ta' Samaritan it-tajjeb, iż-żjara ta' Ġesu għand Marta u Marija, fejn Ġesu jfaħħar lil Marija li għażlet l-aħjar sem, u dan il-ħadd 17 il-ħadd ta' matul is-sena Ġesu ser jallimna nitolbu, mod partikolari bit-talba tal-missierna. 3 Vanġeli marbutin flimkien għax juruna illi ismieħ tal-kelma Alla bħal Marija iqanqal fina it-talb li jsir ħajja li mħabba lejn Alla u lejn il-proxmu bħas-Samaritan it-tajjeb. Nselmilkom u nistedinkom għal 244 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. L-eżempju ta' Ġesu jixpruna lill-apostli biex jitolbuh minn qalbhom, mulej. Għallimna nitolbu. Għallimna nitolbu kif anki Ġwan il-Battista għallem lid-dixxipli tiegħu. U Ġesu jdaħħalhom fil-misteru profondament sabiħ tat-talb tiegħu, tar-relazzjoni intima ta' mħabba mal-missier li tiġi espressa anki bit-talb bil-kliem u bla kliem. U hekk Ġesu jgħallimna it-talba sempliċi, imma l-unika talba vera li hija talba tal-missierna. Ġesu jfakkarna illi t-talb fl-aħħar mill-aħħar mhuwiex kliem fil-vojt jew paroli żejda, imma espressjoni ta' mħabba lejn Alla illi fl-aħħar mill-aħħar huwa missier li dejjem iħobbna, li dejjem jipprovdilna u li jiddefendina anki mill-ħażen u t-tiġrib. Terġgħu tgħid Ġesu jurina illi għandna nitolbu b'fiduċja illimitata lejn l-imħabba tal-missier li kapaċi jagħtina mbagħad l-isbaħ u l-itjeb ħaġa li neħtieġu fil-ħajja. L-Ispiritu Santu, il-mulej li jagħti l-ħajja li jmexxina fil-ħajja tagħna kollha kemm hi u f'kull ġrajja ta' kuljum. Mulej għallimna nitolbu, imqanqlin u mdawlin mill-kelma tiegħek ngħidulek minn qalbna mill-ġdid, mulej għallimna nitolbu biex ħajjitna tkun espressjoni ta' mħabba lejk u lejn ħutna il-bnedmin. Nselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.